Schembri, Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat li għal diversi drabi ma tfaċċax il-Qorti sabiex jixhed u jwieġeb mistoqsijiet f'kawża li fetaħ huwa stess, issa jitlob biex ma jweġibx domanda fuq 17 black. Permezz tal-avukat tiegħu Edward Gatt, Schembri qed jitlob lill-Qorti li ma jsirux domandi f'dan ir-rigward peress li kien fis-6 ta' Marzu 2017 meta Simon Busuttil kien tkellem dwar il-korruzzjoni fil-konfront ta' Schembri u l-istorja ta' 17 black kienet għadha mhux magħrufa. Minnaħa tiegħu l-avukat Peter Fenek li qed jidher għad-deputat Simon Busuttil għalli jekk Schembri m'għandux jaħbi għandu jwieġeb għal kull domanda li ssirlum. Kien l-istess Schembri li fetaħ il-libel kontra Simon Busuttil, l-istess Schembri li llum huwa magħruf li għandu kumpanija fil-Panama u li minna jdaħħal 150,000 euro. Din hija saga ongoing u li għadha qed tiżviluppa sal-lum huwa ovvju li jekk min jagħmel il-libel ma jridx jixhed kollox, allura maħniex se niskopru affarijiet oħra għall-avukat Fenek. Il-Maġistrat Da Pasquale aġġorna smigħ tal-kawża 28 ta' frar li ġej biex jagħti digriet dwar it-talba ta' Schembri fuq id-domandi li għandhom isirulhom. L-aħħar darba li Schembri der fil-qorti kien propju dakinhar li nqatlet il-ġurnalista Defni Karwana Galizja u Schembri kien is-suġġett ta' dak li kellu jkun l-aħħar blog tagħha li ttella online ftit tal-minuti biss qabel inqatlet. Minn dakinhar l-hawn ħlifa s-seduta tal-ħamis fejn għamel talba biex id-domandi jkunu ristretti Schembri qatt ma tfaċċa biex ikompli l-kawża li fetaħ huwa stess. L-avukati Pawlu Lija u Edward Gatt qed jidhru għal Schembri filwaqt li l-avukat Peter Fenek qed jidher għal Simon Busuttil.